Hija realtà li f'pajjiżna qed jiżdied in-numru ta' nies f'riskju ta' faqar aktar u aktar issa biż-żieda fl-inflazzjoni u bil-prezzijiet li qed jolew. Għal-jum ieħor din it-tema terġa' tiddomina l-aħbarijiet dwar il-forum kontra l-faqar tkellem b'saħħa dwar iż-żieda qawwija fl-għoli tal-ħajja, inklużi żiediet drastiċi fl-ħtiġijiet bażiċi li jinkludu prodotti tal-ikel u mediċini u żiediet li jitfgħu aktar piżijiet fuqat ta' familji Maltin u Mawċin. Bl-uniku soluzzjoni tal-gvern tibqa' lin-nies imorru jistru minn fejn huwa l-irħas. Dan il-fliexkun żgħar tal-ilma b'4 euro ma mhux nixtrih minn għandu, imma ħammur nixtrih minn fejn jisma' tliet darbiet inqas. Jibqa' l-fatt li diversi esperti fil-qasam soċjali qed itenu l-appell biex issir reviżjoni fil-mod kif tinħadem il-kola għax din hija bbażata fuq l-inflazzjoni tal-passat, tant li dan l-aġġustament ma jikkumpensax għaż-żieda preżenti fl-għoli tal-ħajja. Fistqarija, il-forum kontra il-faqar fakkar li s-sussidi huma soluzzjoni biss għal żmien qasir u peress li dawn is-sussidi jkunu ġejjin minn fondi pubbliċi xorta se jkollhom impatt fuq l-inflazzjoni. Il-forum ta' kontra l-faqar qal li huwa importanti li ssir aktar riċerka u studi biex il-pajjiż jara x'inhu x-xenarju reali u l-effetti tal-inflazzjoni fuq is-soċjetà. Dan fil-waqt li insista li l-gvern jeħtieġ fost l-oħrajn jar li jkun hemm żieda u tisħiħ fil-miżuri biex tkun żgurata l-effettiva u fl-istess ħin jitnaqqas l-abbuż ta' sistemi li huma maħsuba biex jassistu l dawk li huma f'riskju ta' faqar, kif ukoll studenti u persuni svantaġġjati. Tant li miżuri bħal dawn għandhom jikkorporaw skemi wkoll ta' taħriġ. Intqal ukoll li għandu jkun żgurat li l-konsumaturi ma jiġux imqarqa minn reklamar manipulata apposta u jkunu qed jirċievu valur għal flus. Dan ukoll jillimita l-abbuż taż-żiediet fil-prezzijiet.